Jiena Mario Xwira pinsemmilkom il-programm huwa Ras Imbras. Jirrappreżentaw nofs il-popolazzjoni iżda jokkupaw terz biss tal-karigi ta' tmexxija. Illum jum il-mara, jum li fih niċċelebraw il-ħiliet tal-mara, il-ħiliet tan-nisa, forsi però s-soċjetà għadha ma tihomx l-ispazju biżżejjed biex ikunu jistgħu jimirħu. Se nesplorawha din fil-fatt hija mistoqsija illi effettivament nistgħu nagħmlu. Ras Imbras illum ma' Pauline Mikallef li waħda li timraħ, accountant bi professjoni. U llum tokkupa l-kariga ta' kap eżekuttiv CEO ta' Maritime MT. Grazzi tal-li qiegħda magħna. Grazzi ħafna tal-istedina tiegħek. Inti għandek kariga ta' tmexxija f'settur illi mhuwiex assoċjat man-nisa. L-ewwel nett għandna ugwaljanza f'Malta? Mela naħseb għamilna progress mhux ħażin. Mort f'pajjiżi fejn l-ugwaljanza hija ħafna iktar lura minn Malta u anke pajjiżi fejn hemm progress iktar ukoll. Però naħseb llum il-ġurnata xorta fadal x'nagħmlu. Fil-marittimu il-settur li ġejja minnu jiena hemm ħafna iktar għax il-perċezzjoni hija b'saħħitha mhux ħażin. X'inhi l-ugwaljanza lik? L-ugwaljanza jiena li ma jfissirx mara jew raġel xi ħadd għadu żgħir xi ħadd għadu kbir. Jiena naħseb illi jekk inti għandek l-skills meħtieġa biex tagħmel dak ix-xogħol jew biex tagħmel dik il-karriera m'għandix tkun meqjusa għax inti għandek dak is-sess jew għax inti għandek xi karatteristiċi differenti. Għalija l-ugwaljanza għandha tkun fuq l-iskill u jekk inti tajjeb biex tipproċedi għal dak ix-xogħol regardless. Semmejt il-marittimu, fil-marittimu inti, Maritime MT. Kemm hemm nisa f'da settur? Mela, Maritime MT hija skola. Bħala skola jekk nista' nħares lejn l-impjegati qegħdin 50-50. Fil-management team ukoll qegħdin 50-50. Ġifieri hemmhekk għamiltu progress. Iva. Imma mbagħad meta tiġu għall-istudenti li jippreparaw irwieħhom biex jaħdmu fuq il-baħar, le? Però li kont ngħid ukoll il-kompożizzjoni ta' dawk in-nies, jekk tara il-kaptana li jgħalmu fl-iskola tagħna, kaptan mara waħda biss għandna. Jekk tara l-istudenti bażi tal-statistika ta' Statu 2023, 11% tal-istudenti biss kienu femminili. Però anke fil-marittimu hemm perċezzjoni ta' skont xogħol tkun qed tagħmel ukoll. Ġifieri x-xogħol tad-dekk, ix-xogħol ta' kaptan relattivament huwa iktar popolari għall-irġiel. Ma bat l-interior, ġifiri fej jidħol housekeeping, service, hemm iktar in-nisa. Ir-ruoli, ġifiri kważi hemm din is-sitwazzjoni le l-ruoli jibqgħu ċertu xogħlijiet isiru mill-irġiel, ċertu xogħlijiet oħrajn jitlu għalihom iktar in-nisa. Ġifiri anke hemmhekk għandna din is-sitwazzjoni. Però ma naħsibx li ġejja biss mill-perċezzjoni tal-industrija li qed tippuxxa għaliha. Naħseb anke l-individwu jaħseb illi li inti dak ix-xogħol huwa l-irġiel biss jew dak huwa n-nisa biss meta mmorru. Kif nistgħu nelbuhom? Meta mmorru ġal iskejjel, aħna nippruvaw anke nippromovu ninvolvu tnejn li huma. Ġifieri aħna meta mmorru ġal iskejjel u nkellmu l-itfal u nsaqsu fuq il-marittu l-ewwel nett informazzjoni ta' xejn. Ġifieri dik hija xi ħaġa li aħna ħin kollu nippuxxjaw għaliha biex inżidu l-għarfien. Però mbagħad anka l-ġenituri. Il-ġenituri, di tifla kif ħatmur taħdem fuq il-baħar, bej semaw ilma ma dawk l-irġiel kollha. Ġifieri isu aħna meta nagħmlu l-outreach naraw li nilħqu tliet aspetti. Għandek l-istudent, għandek il-ġenitur u għandek il-għalliem. Ġifieri dan huma tliet avenues li rridu naslu għandhom biex narfu daw t-tip tarfin. Kif tħallt inti f'da settur? Minn dejjem kien interessat. L-għonet il-baħar minn dejjem inħobbu. Però jiena ġejja mill-farmaceutika, għamilt 10 snin fil-farmaceutika. Totalment differenti. Però bħala accountant ħassejt li, in accountant il-maġġoranza tax-xogħol tiegħi kien fil-farmaceutika, I felt a bit stuck b'Ingliż. So iddeċidejt li nidħol f'settur ieħor, dħalt bħala financial controller, Maritime MT. Kont waħda mill-ftit nisa li kien hemm jaħdmu ġo Maritime MT, nista' ngħid jiena oħra u jienet għawxaw. Mhux għax ġast għax m'hemmx nisa, imma għax ħassejt illi anka ċertu ħsibijiet. Barrieri. Sibt ostakli, spjegalna x'ostakli sibt pereżempju. Le, ta' ostakli per se jiena ma sibx. Jiena dejjem nemmen illi meta tiġi għal suċċess jew meta tiġi għal progress tittaħdem għaliha. Ġifieri jiena ma qadx inħares liha lollu kemm hawn irġiel qed nibża. Jiena rajt opportunità, ħdimt għaliha,
id-diretturi li huma kollha rġiel, l-owners li huma kollha rġiel, u rejthom li jiena mara ta' fiduċja, mara ta' rispett, lesta naħdem, nara opportunità u nidħol għalija b'ruħi b'ġismi, u naħseb dawk huma l-affarijiet għandek bżonn biex tipprogressa. Ma l-Ingliżi jgħidu you have to go the extra mile. Tħoss li jkollok turi kemm taf iktar milli jafu l-irġiel biex tasal sa fejn wasalt? Internament le. Ġifieri internament inħoss li bil-kapaċitajiet u bil-background li għandi ta' skola ma nħossniex li I have to go an extra mile. Imma externi li ġieli niġi affaċċjata ma' ċertu nies differenti li nibda ngħid naħseb hawnhekk irid kollok turi xtaf iktar. Iva. Tisek taġa tibda mill-bidu, taf kif? Ġifieri sibt min jopponik imma? Mhux għax marata. Ma naħsibx li sibt xi ħadd għalli jibqa' hemm fejn inti għax inti mara. Però ġieli ħassejt inkun f'meetings eżempju u jkun hemm għall-argument ħafna nisa u jkun hemm raġel wieħed għall-argument. Ġieli xi nitkellem ir-raġel isu kulħadd jiskot. U waħda mill-affarijiet li nħoss ukoll li mara ma mara ġieli jkun hemm challenges ukoll. Mina nħobb li jkun hemm mara oħra, taf kif l-allu nieħu pjaċir nara s-suċċess ta' mara oħra. U nieħu pjaċir mhux għax tagħmel xi differenza għenna xina li l-importanti l-intellectual ta' dak li jkun. Imma ġieli ħassejt naqra ngħid imma possibbli biex nitkellmu 5 nisa iktar diffiċli milli kieku jitkellmu forsi 50-50. Qed tittini l-impressjoni li n-nisa jafu jkunu l-għadu tagħhom infushom. Kultant, però having said that mhux ħan iġġeneralizza. Ġifieri jiena kont f'kumpanija fejn mara kienet tmexxi u tgħin il ħadd ieħor jimxi u kont f'kumpanija fejn kienet bil-kontra. Ġifieri ma nemminx li għax mara biss jew għax raġel biss. Imma ġieli jkun hemm dawk iċ-ċirkostanzi. Kellek modelli fajtek li meta kont żgħira kont ħares lejhom u tajt kariga ta' tmexxija mara nħares lejha forsi xi darba nagħtal hemmhekk. On a personal level, ommi u missieri, ovvjament. Għalmuni b'valuri sodi, ġifiri meta nħares il-fuq ngħid il-rispett u l-onestà. U naħseb dawk wasluni biex nasal għal ċertu postijiet. Però mbagħad meta speċjalment meta kont nagħmel meta għamilt l-MBA, meta kont qed nistudja l-ACCA, dejjem rajt nisa ta' suċċess u isek tibda tgħid hemmhekk irid nasal. U dawn nisa huma varji, jiġifieri għandek Lady Diana li tħares liha fejn għamlet bidla, però mhux biss fl-iskola, ġifieri għall-argument jiena li suċċess mhux għax tasal ġast f'pożizzjoni għolja. Is-suċċess li inti fl-aħħar mill-aħħar dak li qed tagħmel tkun kontent tagħmlu u tkun qed tagħmel differenza. Tħoss li tista' ġifieri it-tfajliet għandhom bżonn modelli biex iħarsu lejhom għalli jgħidu isma' jiena nista' nilħaq hemmhekk. Tħoss li inti tista' tkun dan il-mudell, ma rridx inpoġġi f'sitwazzjoni ftit hekk imma. Le, ovvjament, naħseb illum il-ġurnata noqogħdu attenti xew ħafna modelli ma xiex immexxu. Illum il-ġurnata u s-social media li żgħażagħ tal-lum ħarsu lejha b'mod partikolari, naħseb irid ikun hemm mix ta' kollox. Ġifieri jekk aħna ġast qed inħarsu lejn nies li għamlu suċċess, mhux biss taf kif irid ikun hemm aspetti differenti tieħu minn nies differenti. Taqbel mal-kwoti. Il-kwoti fis-sens li pereżempju fuq bord tad-diretturi jrid ikun hemm mill-inqas 50% li huma nisa. U jekk taqbel li xi ħaġa bħal di tkun tassattiva fuq il-privat pereżempju. Mela, naqbel u ma naqbilx. F'ċertu aspetti naqbel, f'ċertu aspetti ma naqbilx. Fiex ma taqbil? Jiena ma naqbilx għax nemmen again, jekk inti tajba biex tasal, m'għandekx bżonn il-kwota u mhux fair fuq is-sess oppost fuq il-maskil li ma jasalx jekk hu għandu l-skills meħtieġa. Però jiena meta nkun qed nirrekrutja, nara nirrekrutja ġifieri anke mhux just management level, board level, imma anke meta nirrekrutja t-tim tagħna. Jien ma nistax darba xi ħadd qalli timpjegax persuna li għandha l-istess karatteristiċi tiegħek. To make a team, you need people with different characteristics and different skills. Issa, dik ukoll, ġifieri ma jistax ikollok kollha rġiel għax forsi skill set hija differenti. Imma mhux just the figure as il-gender, male u female, għalhekk ma naqbilx li titfa' percentaġġ għax forsi għal dak it-team u għal dak ix-xogħol partikolari għandek bżonn
percentages differenti. Però min jgħidlek li jisma' tajjeb li jkun hemm kwoti għaliex hemm bżonn li jkun hemm iktar visibilità ta' nisa f'kargi ta' tmexxija fuq bordijiet tad-diretturi ħalli bil-mod il-mod tineleb din ix-xi ħaġa li minn 13 ikun hemm 10 jkunu kollha irġiel. Efem, hemm studji kbar, ġifri minn ħankun qed nopponjom jiena u nemmen li għandhom il-vantaġġi tagħhom, iva. U eħes, kultant isek titpuxja biex tasal hemmhekk. Ġifiri, se kiena taqta minn ġiex naħat, naħseb li tagħmel xi ħaġa bil-fors imma mhux neċessarjament naqbel magħha. X'fadal xi jsir? Naħseb awareness, għarfien, u outreach fl-iskejja speċjalment, ġifiri minn ta' żgħira, inħoss li fadal ħafna iktar xogħol hemmhekk. Aħna morru fl-iskejjel u naraw kemm hija challenging u l-allim illum għandu biċċa xogħol jibsa mhux ħażin. Imma tħoss li l-affarijiet inbidlu fl-aħħar 40 sena, pereżempju, ġifieri l-mod kif fimni l-mara ħarġet mid-dar, ma dix id-dar, ma dix tokkupa l-spazju domestiku biss, imma ħarġet barra, mhux qabel ma kienx taħdem, imma fis-sens anki barra f'kumpaniji u f'kumpaniji privati u f'xogħlijiet diversi kienet tagħmel, però illum hemm il-mara aktar viżibbli fid-dinja tax-xogħol. Ovvjament dan huwa żvilupp importanti għal min jaħseb li l-mara għandha tokkupa dan l-ispazju wkoll. Imma saru żviluppi biżżejjed, għandu jkun hemm miri ngħidu isma' dal-persentaġġ irridu nilħuh. Hekk irridu naħdmu jew le? Naħseb minn 40 sena law iva sar differenza. Jiena s-sena l-oħra jew ta' qabel kelli l-esperjenza li mmur is-Saudi Arabia fejn rajt kompletament id-dinja totalment differenti. Jiena bħala mara hemmhekk ħassejtni out of place. Ġifieri anka sempliċement il-kulur tal-ħwejjeġ li libsa mhux għax għandi xi ħaġa inqas jew iktar, imma hemmhekk ħassejt kemm hi b'saħħitha id-differenza bejn irġiel u nisa. U x'jien il-fislura Malta, I felt like home, I felt safe and I felt much better. Ġifieri jiena nħobb insefer ħafna u anka fuq xogħlijiet qatt ma qed nixtieq nimur lura Malta. Hemmhekk għamilt trinajt u qed meta jaslu dak il-moment nasal id-dar. Ġifieri dik it-tieni tama li jeħef dal-pajjiż tajna u għamilna progress mhux ħażin. L-aħħar mistoqsija, aktar mill-mistoqsija forsi nistiednek tagħmel messaġġ lil tifla ta' 12, 13, 14 sena illi ovvjament qed tipprepara biex minn hawn ftit ta' snin oħra ikollha l-opportunitajiet tagħha fil-ħajja u fid-dinja tax-xogħol. X'inhu l-messaġġ tiegħek li twassilha? Jiena naħseb trid taħdem mhux ħażin, trid tistudja biex ma jkollokx għalfejn tagħti raġuni għalfejn inti tajba. Imma fl-aħħar mill-aħħar l-abilitajiet tiegħek li ġġib abbażi ta' dak li tkoħdim talih ikunu qegħdin ir-riżultati jkunu qegħdin hemmhekk għalik. Pauline Mikallef, kap eżekuttiv ta' Maritime MT f'Jum il-Mara, grazzi ħafna tal-li kont miegħi il-programm Ras Imbras. Grazzi ħafna. Ras Imbras kuljum fit-3 ta' war nofsinhar, fis-6 u nofs ta' filgħaxija wkoll ikun imtenni u ssibuna wkoll fuq YouTube. Grazzi.